It-tieni gwerra dinjija ġabet magħha bosta traċedji umani. Fost l-aktar dokumentati hemm dik ta' Anne Frank, tfajla ta' 15-il sena li nqatlet minn Nazisti u li ħallit warajha djarju dettaljat. Dan id-djarju issa ġie tradotta lil sinna wkoll. Anne Frank kienet tfajla Ġermaniża ludija, bint ex-bankier u kienu jgħixu ħajja normali fi Frankfurt. Però meta fil-1933 Hitler ħataf il-poter, kellhom jaħarbu għall-Olanda li dak iż-żmien kien għadha neutrali. U hemmhekk għexu ħajja normalissima, it-tfal marru l-iskola, allura Anne ma baqgħetx titkellem Ġermaniż imma issa bdiet titgħallem l-Olandiż u ma sħaba l-Olandiż kienet titkellem. U bdew jgħixu hemmhekk kuntenti. Imma ġara illi fl-1940 Hitler daħal fuq l-Olanda minkejja l-istatus neutrali li kellha u wara ftit bedew il-ħruxijiet kontra ħafna nies imma prinċipalment kontra l-Lut. U allura missiera li kien jara fil-bot għallhom hawn m'għadux postna, jeħtieġ imorru nistaħbew. U din hija l-moħba li qed issemmi Anne f'din is-silta. Kienu ftit kmamar, post veru żgħir, fuq l-imħażen u l-offiċini tal-kumpanija ta' missiera. Margo u jien bdejna nippakkjaw l-iżjed affarijiet importanti li kellna f'basket tal-iskola. L-ewwel ħaġa li defist kien dan id-djarju. U wara rollers, imkatar, kodba tal-iskola, petne u xi jittri antiki. Peress li l-ħsieb tal-moħba fejn nisparixxu inkwitani, daħħalt fil-basket l-iżjed ħwejjeġ strambi imma ma jiddispjaċinix. Għalija l-memorji ifissru iżjed mill-ilbisi. Peress li jiena bl-Olandiż ma nafx, kelli nuża traduzzjoni. Issa ġeneralment kif qaluli tal-Anne Frank House stess ta' Amsterdam huma ma jieħdux pjaċir meta traduttur jittraduċi minn traduzzjoni oħra, jħobbu li imur dritt fl-oriġinal. Però teżisti dak li ngħidula bridge translation, traduzzjoni tal-pont, fejn inti li taqbad lingwa, fil-każ tiegħi jaqbad l-Ingliż, u jservi bħala pont bejn it-traduzzjoni li tittamel u l-oriġinal. U dana kien il-ktieb li traduċejt minnu li hija l-edizzjoni definittiva u li hija ta' Susan Masotti. U hija l-edizzjoni li l-Anne Frank House tirrikonoxxi. Diffikultajiet kien hemm ħafna għaliex bħal ma jaf kull traduttur jintaqa' ħafna sfidi. Jista' jkun illi fil-oriġinali kollok kelma u fil-traduzzjoni, fil-lingwa li titraduċi fiha, ngħidula l-lingwa tal-mira, ma jkunx hemm. Allura inti tittara kif se tirranġa. Xi kultant ikollok bil-maqlub, ikollok iżjed minn għażla waħda. Allura inti trid taħseb u anki xi kultant tagħmel paragun ma xi vokabolarju li jużaw tradutturi bħalek imma f'lingwi oħra biex inti wara li ħsibt sew tagħmel għażla informata. F'dan il-ktieb hawn ħafna iżjed għaliex jiena barra milli qabadt lilu u traduċejtu ġifieri d-djarju il-kemtejn qabel u l-kemtejn wara li kitbet Susan Masotti u li jien qalibthom għal-Malti. Però għandek ukoll daħla interessanti tal-professur Oliver Frigieri li jitkellem dwar il-valur tad-djarju u x'jaħseb hu fuq din it-tradizzjoni. Naħseb għandha tkun ta' interess. Imbagħad hawn nota tiegħi fejn ktibt u spjegajt il-proċess tat traduzzjoni li użajt. Ta' interess ukoll għal-qarrejja huma set ta' noti, meta ngħid set hemm fuq 200 nota,
li jispjegaw eżatt x'ridet tfisseren b'ċertu kliem. U jien bqajt insegwi sew x'ġara lill-personaġġi li semmijan u anki lill-postijiet sakemm il-ktieb baqa' f'idejja. U żammejt f'moħħi li jien qed nikteb għal Maltin. Allura, meta kien relevanti, għamilt paragun ma' xini Titan li kien qed jiġri lilhom ma' x'kien qed jiġri Malta dak iż-żmien. Wara dak, żidt kapitlu ieħor li semmejtu fatti, kontroversi u aġġornamenti u f'dana segwejt x'ġara mill-ktieb issa bħala ktieb. Minn mindu missiran xtaq li jippubblikah sal-ġurnata li baqa' f'idejja. Margo imliet il-basket tagħha bil-kodba tal-iskola. Marret iġġib ir-rota u b'mib fuq quddiem saqu lejn x'imkien assolutament mhux magħruf. Tal-anqas hekk derlin peress li kont għadni ma nafx fejn kienet tinsab il-moħba tagħna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.